L-MUMN ġiet informata mill-Ministeru tas-Saħħa li l-infermiera mhux se jingħataw id-Danger Money. Dan ifisser U-turn mill-Gvern fejn il-Ministru tas-Saħħa Chris Fern oriġinarjament kien laqat talbiet kollha tal-Union u dan sabiex ikollhom moħħhom mistrieħ fl-interventi tagħhom ma' pazjenti morda bil-COVID-19. F'istqarrija, il-Kunsill tal-MUMN qal li kien ippjanat li jiġu irtirati d-direttivi industrijali kollha marbuta mal-coronavirus fuq deċiżjoni li kienet ittieħdet lin-nurses jingħataw ħlas ta' Danger Money, iżda b'dispjaċir hija ġiet informata mill-Ministeru tas-Saħħa li d-Danger Money mhux se jingħata għaliex f'dan il-mument il-Gvern mhux qed iqis din hija prijorità. L-MUMN qalet li saħansitra kien hemm ftehim dwar meta dan id-Danger Money kellu jingħata. L-MUMN qalet li tikkundanna b'mod assolut il-manuvri politiċi tal-Gvern f'dawn il-momenti hekk kritiċi fejn kulħadd qiegħed jagħmel l-almu tiegħu sabiex ikun hawn l-anqas imwiet possibbli. Madankollu l-MUMN fl-interess ta' kulħadd qed tappella lill-Ministru Fern sabiex jerġa' jirrevedi l-pożizzjoni u d-deċiżjoni tiegħu biex jagħti Danger Money lin-nurses li huma se jkunu involuti fil-kura ta' dan il-virus. Bit ta' ħbiberija u brida tajba l-MUMN qalet li se tagħti 48 siegħa lill-Ministru Fern sabiex jerġa' jikkonsidra d-deċiżjoni tiegħu. L-MUMN qalet li lesta li tiltaqa' mal-Gvern jekk ikun hemm il-ħtieġa li jsir dan.